Mela, nilqakom għal programm ieħor il-Politico. Lejla ġewwa l-istudju miegħi nilqa' lill-President Semi Mejla tal-Front Maltin Umu u l-Membru Vince Arnaw. Nirringrazzjakom tal-li lqajtu l-istedina tagħna. Nibdew li dan il-moviment kien twaqqaf mill-Perit minn tofu l-Karmenu Mifsud Bonnici. Mela, tgħidulna xi ħaġa fuqkom u fuq il-moviment biex tibdew. Dak iż-żmien fl-2012, fl-2002 kienet ditqum il-kwestjoni ta' li jaħdlu fl-Ewropa. U kif jaf kulħadd li meta tidħol fl-Ewropa ma tibqax teżegwix il-ħelsien u l-indipendenza li jkollu l-pajjiż xirridu rajdu biha. Mela, da bħal meta bniedem jidħol membru ġo klabb. Jekk tidħol membru ġo klabb, irid jobdi r-regolamenti ta' dak il-klabb. Inkella l-klabb ma jaċċettax. Il-klabb għandu statut, dak huwa l-istatut tiegħu, dak huwa li tittaġixxi fuqu, jekk inti fittillek tidħol bil-flok taċ-ċingi jgħidlek ma tistax tidħol. Ma tistax tidħol. Issa meta dew jagħmlu nazzjonalisti li jridu jaħdlu fl-Ewropa, minn tofu l-Karmenu li għalihom ma kellhom bżonn li jerġgħu joħorġu it-tnejn kienu rtirati, it-tnejn kienu feta kbira, speċjalment il-Perit, kellu 88 sena dak iż-żmien, li ma felħux jaraw li dak kollha li bnew huma li matul is-snin jitfaxxa fix-xejn meta neħtlu fl-Ewropa. Għalkemm il-Perit rrid li Malta ikollha rabta mal-Ewropa, però mhux fil-kondizzjonijiet li jedehom. Sewwa? Allura inaqdu bejniethom u kienu waqfu dal-front Maltin Umu. Matul iż-żmien li spiċċa mbagħad f'Ġunju tal-2004 il-front hemmhekk mhux spiċċa waqaf il-Perit milli jaġixxi għax il-front ma waqaf qatt. Kien għamlu 63 meeting pubbliku madwar Malta u Għawdex. 63 meeting mhux bċajt. Xemm, xita, maltemp, minn kollox kien hemm. U kienu jikkritikaw il-mod kif neħtlu fl-Ewropa. Mbagħad kien il-Perit kien irtira mħabba s-saħħa li kellu, kien isu il-front kien isu mhux waqaf, ngħidu isu raqat ftit, però mbagħad raġa' għam Karmenu u bqajna mixjina aħna warajh. Karmenu is-saħħa tiegħu ma baqgħetx li kienet, u mbagħad minn hemmhekk ħawver l-ħabib tagħna Semi. Ġieri x'kien l-idea tal-front, illi ma nħallux illi dak li nbena, speċjalment il-ħelsien ta' Malta, li jisfaxxa fix-xejn. Kif fil-fatt tiegħek. Għax biex billi jmorru jpoġġu l-kuruni fuq il-monument u fuq l-indipendenza. Dik hija sempliċiment memorja saret. Għax il-Malta ħilsa kienet propja mid-79 sakemm tħanna fl-Ewropa fl-2004 fl-8 Mejju. Daw tant maħamluħ l-ħaddiem li jkun liberu li anki jidħlu fl-ewwel ta' Mejju biżgur jiċċelebraw l-idħul ta' Malta fl-Ewropa u jnessu il-kelma jum il-ħaddiem. Il-ħaddiem da qatt ma rduh liberu. Issa jekk naqblu fuq di ħankomplu ħafna. Da Malta qatt ma kienet ħielsa. Jekk naraw l-istorja ta' Malta, qatt ma kienet ħielsa, dejjem kienet maħkuma. L-ewwel bniedem li ħolhom bil-ħalsien ta' Malta u magħha n-neutralità s'intendi, kien Manuel Demek li twieled fl-1860. X'għamel dak iż-żmien ma kellux dik is-saħħa kollha. Demek kien waħdu kif taf min jaf l-istorja ta' Demek kien bniedem illi għalkemm kien ġej minn descendenza ta' nobiltà. Però il-familja tiegħu sfat f'qira u spiċċa l-ħabs kien jisraq biex jiekol u spiċċa l-ħabs kien anke akkużat beqtil. Però ġo l-ħabs kontra
kontra l-ġurnata tal-lum, flok ħareġ armi li kien. Sab assis kien u kien ħareġ mallem fil-lingwi. U kien għamel bħal ħalfa miegħu innifsu illi ma jarax da żgħażagħ ta' dak iż-żmien li jispiċċaw bħalu. U għam kontra l-povertà. Sintendi, il-Knisja ta' dak iż-żmien li kienet tgħidlek illi jekk tistudja tmur l-infern. Għamet all out kontra tiegħu għax min jistudja, l-assisin biss kienu jistgħu jistudjaw. Insomma, u kellu l-idejat jekk tara social services u l-affarijiet li għandna llum. Jekk tara l-istorja, kienu kollha idejat tiegħu tista' tgħid. Mintof kien brikkun biżejjed li rikeb fuq l-idejat tiegħu. Però ħankomplu fuq mid-demerka issa. Però il-Knisja naqdet mal-Gvern Ingliż u mingħajr proċess ta' xejn da eżiljaw minn Malta. U fil-qosor spiċċaw li Xandra Popletku u biex żgur ma jiġix wara minn tal-ewwel gwerra dinija biex żgur ma jiġix lejn Malta, difnu ħanke fir-ramel ħallu ma jsibu ħadd. Issa Mintoff kien u li jiraġa' qajmu dil-dimek qajjem l-idejat tiegħu. Però kien fatlek kien brikkun biżejjed, l-ewwel ġab in-nies miegħu Mintoff. L-ewwel ġab il-poplu li jkonoxxi xiritu. Mbagħad bada joħroġhom dawn l-affarijiet. Fil-fatt hekk tara l-meetings tiegħu. Meta kienu jgħidu ma kif titli inti se tagħmel. Dak inti l-ewwel nitilgħu. Mbagħad naraw. U dawn l-affarijiet bdew mill-55 fi żmien Boffa ċertu affarijiet bħal l-età tal-vot u affarijiet insomma. Ejja. U Mintoff kompara svilupphom, però mbagħad għamel dik il-kwistjoni tal-integration. Dakru. Mintoff dejjem kellu f'moħħu l-iktar il-ħelsien. Il-ħelsien. Għax mingħajr ħelsien ma tista' tagħmel xejn. Inut li jkollok xi kollok warajk, jekk ma tkunx ħieles. Ma tistax tieħu ċertu deċiżjoni. Għalhekk kien jgħid dik il-frażi dak li jaqbel lilna Malta l-ewwel u qabel kollox kien jitmellaħ xejn dak il-pajjiż u xejn ieħor dik taqbel għalina nagħmluha, ma taqbilx għalina ma nagħmluhiex. Sewa? Issa, meta ġab il-ħelsien fidu mbagħad. Mbagħad daħħal ara kif għamel biex fl-1986 daħħal il-klawsola tan-newtralità. Li hija l-qofol li għandha tħaddam Malta. Il-newtralità x'inhi? Il-newtralità jien naf li inti u l-ħabib tagħna Sami tlewwimtu. Issa inti ħabib tiegħi u Sami ħabib tiegħi. Għalkemm Sami ħabib tiegħi naqra iktar minnek. Alla jien ħammu nagħti daqqa ta' pollilek. Jew ngħidlu Sami sewwa għamiltlu, jew nipprova npoġġi fuq il-mejda magħkom. Niftħilkom tazilma kull wieħed jew fiex kun birraħul jew nipprova nressaqkom biex tarġa' tkunu ħbieb sewwa. Forsi ma taqblux fil-prinċipi, jien hemm ħafna affarijiet ma naqbilx ma' nies, ma nirrispetta l-opinjoni tagħhom. Mhux għalfejn tiġġieled. Nirrispetta l-opinjoni tagħhom u nippretendi li għandhom jirrispettaw l-opinjoni tiegħi. Jien pereżempju wieħed li ma nemmix fil-Knisja Kattolika Romana. Ħafna ma nemmix fiha. Għaliex? Għax nara ħafna affarijiet li Kristu jipritka mod u daw jagħmlu mod ieħor. Sewwa, però għandi rispett. Jekk ta' għandu ċertu kariga f'dik il-Knisja, nirrispettaħ għaliex le. Ma naqbilx miegħha ma nirrispettaħ. U hekk għandha tkun neutralità. Ma naqbilx miegħek għandi ngħidlek isma' dat tagħmel ħażin u m'għandekx tagħmel hekk. Però m'għandix tax inżomm miegħek jekk qed tagħmel ħażin nikkundannak. Ora, issa intom għalfejn volti in-newtralità kif spjega tajjeb Vince hija daqshekk importanti għax prattikament il-moviment. Abbalidna.
Abbu li jedna. Aħna x'nambu għal-neutral, x'nambu għal-gwerer. Ma aħna qaċċi darba monna nattakkaw il-xaħat il-Maltin. Aħna anke joqogħdu jgħidu għax il-kavallieri ġew jiddefenduna, il-kavallieri jiddefendu. Lilhom infushom. Il-Maltin iddefendew lilhom u mietu ħabba fihom. L-ewwel gwerra tagħna kienet mhux il-Maltin mietu ħabba fihom, it-tieni gwerra mhux l-istess. Mhux il-Maltin mietu għax kellna l-bandiera tal-barrani tperper fuq l-artna. Aħna ma min ġilidna aħna. Għalax meta konna neutrali. ħadd ma ġilidna. Anzi jaqbżu għalina pajjiżi oħra. Għaz iż-żewġ superpotenzi ma ġew law għax konna neutrali. Għalhekk issa jekk kemm il-darba ma nkunux neutrali. U l-Ewropa tagħmel l-armata li għandha f'moħħha. Le tagħmel. U li jedna ħajħdu parti fil-gwerra ta' ħaddieħor. Aħna nartna. Għaliex għandna neħtlu fil-parti ta' għaliex għandna monoqtlu l-ħaddieħor. Għaliex ħaddieħor għandu jiġi joqtol lil naħabba ħaddieħor. Għax aħna ma minnilu xejn, mhux se jiġi joqtol. Ma minnilu xejn, le. Għajġi ħajattakkana imħabba ħaddieħor. Mhux ħajattakkana għax monna aħna ġortu ħadnilu żejt jew ħadnilu xi materja prim oħra. Għalek sabiħ għal-neutralità, aħna mux naħsbu għalija u għasami ma aħna morru fil-parlament nilħu ministri jew. Aħna qabaret jistennina, mux immorru fil-parlament u biex nsiru ministri naħdu xi kariga, jew jibatalina xi ministru jtena xi konsulenza, nix nambuwa. Imma qed naħsbu, għallu li jedna, għallu li jedek, għallu li tkottieħed, ħaddieħor. Għaliex, x'stati se jieħdu mill-gwerer daw. All right. Ma issa ħadd teżżid xi ħaġa inti. L-net nixtieq ngħid li Vince u jiena membri f'dan il-moviment il-Front Maltin ummu bil-pedigree, ġifieri aħna minn day one. Anzi qabel day one, ġifieri qabel Mintoff u Karmenu lonċjaw il-Front Maltin ummu minn xi 6 xhur qabel Mintoff kien ġabeda jlaqqa grupp. Tifhem, mbagħad il-lonċja. U fost in-nies li konna kien hemm Vince u jiena, ġifieri għandna rabta storika ħanejdlu hekk. Tajjeb li qed jisma' jkun jafa din ukoll. Flimkien oħrajn Vince Camilleri pereżempju, Robert McAuliffe, ġifieri għadhom attivi sal-lum, ġifieri hemm grupp li bdejna minn day one. Peter Borg, Captain il-Busuttil, il-Nenu Buħaġar. Miet, sistema Lemmer ngħidlek kienu pionieri magħna dawk. Kif spjega tajjeb sieħbi hawnhekk, in-neutralità kif inhi fil-Kostituzzjoni ta' Malta, qiegħda neutralità għal paċi. Ġifieri neutrali ma tittaħdem għal paċi, ġifieri li tittamel huwa hemm qed jagħtu kif spjega Vince ma toħux naħa biex tipprova tferraq, għax ma stax tferraq u tħana. Di sempliċi daqshekk kif spjega sieħbi. Issa però applied din l-idea applikata għar-realtajiet tal-lum. X'għandek inti? L-ewwel nett Malta qiegħda f'nofs il-Mediterran mimli gwerer kontinwi u ma tantx jidhru se spiċċaw malajr. Mela allura hemm raġuni issa speċifika kemm jaqblilna aħna illi ma neħdux naħat u dan. Fil-fatt aħna ninsistu fuq in-neutralità mhux għax qiegħda fil-Kostituzzjoni, imma xi tajba u tajjeb ovvjament li qiegħda fil-Kostituzzjoni wkoll ma kieku kienet ħażina ngħidu mela jinnaħħuha mill-Kostituzzjoni, ma tanti tajba u mhux għal Malta biss tajba għal Malta, tajba l-Ewropa, tajba għal-Mediterran, tajba għall-umanità kollha, iktar ma jkunu pajjiżi neutrali, iktar aħjar. Tifhem. Issa però li qed jiġri huwa illi jekk mhux se nżommu man-neutralità ħajkun ifisser li il-pajjiż jidħol fi żvantaġġi kbar. Ħansemmi punt wieħed għalissa qabel ngħaddu l-mistoqsija oħra. Ftit ilu l-International Monetary Fund ħarġet rapport f'Marzu li għadda fejn qalet illi il-globalization spiċċat issa għaliex tħanna fit-tieni Cold War
dal-International Monetary Fund Eżatt. tgħidu. U mbagħad qalet ukoll illi peress li tħanna fit-tieni Cold War, l-aħjar li se jmorru ekonomikament huma dawk il-pajjiżi li huma non-aligned, ġifieri neutrali fil-prattika. Għaliex, għalet il-għala, għalet għax min ikun non-aligned ħajamel trading mal-ġiex naħat. Għax issa, kif spiegat l-International Monetary Fund, għandek l-Amerika u l-Europa fuq naħam. Iċ-Ċina, ir-Russja u dik l-għendu għattelet dinja fuq in-naħa l-oħra. Allora ġiex blokki ġew ħannejtek maqsumin, imma min ikun non-aligned ħajamel trading ma ġiex naħat u ħajmur l-aħjar ekonomikament. Ġifieri man-neutralità issa ġejna. Hemm ġiex fatturi kbar. Waħda li erġan qegħdin fit-tieni Cold War, allura aktar tagħmel sens li nkunu għax ngħidu kif inhi. Minn 1970s meta ġiet enshrined il-Kostituzzjoni u sirna neutrali, kienet hemm il-Cold War, sewwa, u morna tajjeb, ma ġelidna ma' ħadd kif qal Seħbi Vince, ħadmet tajjeb in-neutralità. Issa ħanerġu ngħaddu mit-tieni Cold War. Mela għandek l-aspett politiku, militari, u għandek l-aspett ekonomiku, ġifieri hemm daw il-vantaġġi, ġifieri mhix xi ħaġa astratta di tan-neutralità, mhix xi prinċipju astratt li nkunu neutrali u naħdmu għal paċi għandu riżultati tangibbli li tnissom bidejk. Alright, issa, għalikom, xej jfisser is-soċjaliżmu? Għax dil-kelma nisimgħuha ħafna. Hemm jsullum il-ġurnata kolħadd jużaħħa fejn jaqbillu. U min jibdel minn hemm u min jibdel minn hawn. Għalikom fil-verità bħala front. Xej jfisser is-soċjaliżmu? U x'taġitu għall-pajjiż fl-aħħar mill-aħħar? Kellhom intervin. Efemni, Is-soċjaliżmu jinqasam uffiċjalment jinqasam fit tliet gruppi ewlenin, imma mbagħad kull grupp jaġa jinqasam, ġifieri inti għandek imroħa sħiħa ta' tipi ta' soċjaliżmu li varjaw. Ħanibdew hekk. Għandek is-soċjalisti demokratiċi, dawk li jemnu li s-soċjetà titmur għas-soċjaliżmu permezz tad-demokrazija parlamentari, għandek il-komunisti li jemnu li għandu jkun hemm demokrazija tal-ħaddiema biss u ta' barra il-sidin tal-kapital, u għandek l-anarkiċi mbagħad li jemnu li qasem bżonn stat li l-ħaddiem jista' jmexxi mit-toroq u dan kollu. Ovvjament aħna man-naħa tas-soċjalisti demokratiċi sewwa, ġifieri aħna nemmnu li permezz tad-demokrazija parlamentari il-klassi tal-ħaddiem u l-poplu in ġenerali għandu imur għal soċjetà fejn hemm ġustizzja soċjali, ġifieri ma jkunx hemm inegwaljanza soċjali kbira, ikun hemm safety net ngħidu aħna ta' servizzi soċjali, ikun hemm ekonomija mista biex il-gvern ikun jista' jkollu ċertu kontroll fuq l-ekonomija biex ma jħallix il-forzi tal-kapital jieħdu over iż-żejjed, affett bħal dawn ismani. Ġifieri dan issa mbagħad ħaniftehmu għax il-mistoqsija hija teoretika li għamilt li. Malcolm. Mbagħad għandek inti l-apply kif se tapplika skont iċ-ċirkostanzi kull pajjiż f'kull mument ikollu ċirkostanzi tiegħu, tifhem. U ma tistax tgħid tisma' iċ-ċirkostanzi tal-Ingilterra llum kif inhi u kienet 50 sena ilu jew ċirkostanzi ħanieħdu l-Amerika llum. L-Amerika li nbniet fuq il-kapitaliżmu imperjalista u fuq l-inizjattiva tal-individwu, meta tara xaħat bħal Bernie Sanders li u jiddikjara lilu nnifsu soċjalista demokratiku u dejjem konsistenti, tittejt kemmu diffiċli għalih li jkun hekk. Għax kulħadd għandu ċirkostanzi tiegħu qed tifhem ġifieri. Issa taħsbu llum il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista tista' tgħid it-tnejn li huma qegħdin verament jieħdu ħsieb in-newtralità tal-pajjiż. Jew din jinnaf. Le, mhumiex. Din nista' nirrispondi mill-ewwel għalih, ħanagħmlu hekk wara. L-ewwel nett il-gvern ma jidher li bil-xejdu bl-appoġġ
tal-oppożizzjoni wkoll. L-ewwel ma għamel kien illi daħħal bastiment Amerikan tal-gwerra hawnhekk fit-Tarsnari li hu kontra l-Kostituzzjoni. Issa l-gvern għandu ġiex pariri legali fid-domen tiegħu li dan huwa kontra l-Kostituzzjoni. Apparti li hemm avukati biżżejjed fil-partit biex m'għandux bżonn pariri legali. Imma għandu il-parir legali ta' Edgar Mizzi illi kien l-Attorney General fi żmien Mintoff li formula l-Kostituzzjoni. Kien tal-Ingliżi wkoll dak. Edgar Mizzi kien tal-Ingliżi stess. Kien taħt il-gvern. Kważi ma tantx tistasmu. Mela Robert Abela għandu dal-parir fid-domen tiegħu. Għandu l-parir ta' Pawlu Lija wkoll illi jgħid illi ma jistax jidħlu. Issa dan jekk taqra inti u jiena wkoll m'hemm bżonn parti. X'għamel Robert Abela? Talab parir addizzjonali mingħand l-Attorney General preżenti u qal illi diqatlu li jista' iddaħħal bastimenti tal-gwerra Amerikani għat-tiswija fit-Tarsnari tagħna. Qal għax ma xandrux da, ġiri għalafx għaltlu ma qatlux. Imma anki jekk stess jgħid li talaba biex jipprova ġib parir legali differenti. Kieku ma rridx daħħalhom jimxi mal-Kostituzzjoni, ġa għandu xi bakkjaħ. Di l-ewwel waħda. Imbagħad il-Gvern Laburista daħħalna fil-Kunsill tal-Gwerra tan-NATO. Huma jsejħulu in-NATO Parliamentary Assembly. Issa dan jekk tara dil-Assembleja il-funzjonijiet tagħha waħda minnhom hija illi to discuss military operations. Military operations, gwerer. Jekk għax inkella jekk mhux se ngħidu military operations huma gwerer, ngħidu mela Putin sew għamel special military operation, mhux gwerra qed jagħmel Putin. Le għax jiena ma naqbilx jiena li hija mhux jiena ngħid li Putin gwerra qed jagħmel fl-Ukranja u qed jgħidilha special military operation, imma mbagħad ma nistax il-NATO Parliamentary Assembly li tiddiskuti military operations ngħid li mhux gwerra qed jiddiskuti. Mela dan. Għal-paċi jkunu taħt. Mela Robert Abela daħħalna fil-Kunsill tal-Gwerra tan-NATO. X'għamel iktar imbagħad. Imbagħad talab lill-Ġeneral ċertu Ġeneral Braiger illi huwa l-kap tal-Military Committee tal-Ewropa, mhux tan-NATO. U għallu ejja daqsxejn Malta biex tara jekk il-Forzi Armati ta' Malta u mhix lesti għall-gwerra. U ġie dan, u ra u jekk mhix lesti għall-gwerra x'għandhom bżonn u m'għandhomx u dan. U mbagħad għamel laqam ma' Ian Borch, il-Deputy Minister, x'inhu insomma llum, u laqa segreta. Segreta li saret il-laqa mhux segreta għax kienet imma x'iddeċidew jekk iffermaw xi ħaġa. Inti u jien m'għandniex ġiet inkunu nafu. Di kollox marbut għax demokrazija miedi. Imma ħankomplu. Issa dan il-għala imma hemm ir-rabta man-NATO. Għaliex in-NATO u l-European Union għandhom ftehim iffirmat illi il-military operations, il-gwerer jagħmluhom fl-imkien u fil-ftehim f'partnership dir kelma li hemm fil-ftehim iffermat li hemm bej in-NATO u l-European Union. Illi meta jmorru għall-gwerra bħala partnership. Partnership. Miż-żewġin fl-imkien ħaġa waħda. Issa mela allura meta Robert Abela ilda qallu ejja raħniex lesti għall-gwerra. Mux biss li qed iddaħħal in-NATO wkoll fiha din. Issa, x'għamel iktar? Lin-NATO qalilhom Robert Abela qalhom isma' taqgħodux tagħtu każ illi Malta neutralità, qalhom dik ta' parsi neutrali Malta. Qalhom jekk tkunu tridu, tkunu ġejjin hawn bl-ajruplani tal-gwerra biex tmorru tattakkaw x'imkien u tagħmlu xi ġenoċidju. Ma ġara xejn jew tistgħu tinżlu Malta intukom il-fuel u ma ġara xejn. U ġew daw meta qallhom hekk. Ġew l-ajruplani tal-gwerra Ingliżi. Ma ġewx bis-saħħa. Ma satux jaqbdu għax il-gvern laburista jew suppost laburista qallhom tistgħu tiġu.
Sempliċi, xejn, ma jimx taqra di, ġifieri għallhom isma' in-neutralità ta' tuxkas dik ta' parsi. Ara x'affarijiet daw ġifieri. U daw kollha deċiżjonijiet kontra r-rieda tal-poplu Malti, mingħajr mandat tal-poplu Malti u abbuż kbir. U ħafna nies qas ikunu jafu x'qed jiġri biex ngħidu kollox għax mhux jinformaw. Għamelu ma jaqbillu. Għat tismaħħom fuq x-xandir. Ara għax tismaħħom daw x-xandir. Mela. Meta qalu bada ġew l-Ajruplani qalu li ġew bħala tax-show. Anke fuq il-medja. Ġifieri issa. Issa ħanajdlek iktar imma minn hekk. Aħna bħala front ilna lill-Prim Ministru pubblikament nistaqsuh mistoqsijiet illi il-poplu għandu dritt ikun jaf fuq din imġiba tiegħu. Ġiex mistoqsijiet li għamilna pubblikament u ma rrispondix huma sempliċi. Waħda hija qednilu Sur Prim Ministru. X'iżommok milli inti tiddikjara solennament fil-Parlament li Malta ħatimxi mal-Kostituzzjoni u ma titħolx fl-armata tal-Unjoni Ewropea. Ma jżommok xejn qednilu. Għaliex ma jżommok xejn? Qednilu l-ewwel nett għandna dritt nagħmlu għax m'hemmx rabta, nistgħu ma nidħlux jekk irridu. Qednilu ma iktar minn hekk hemm preċedent. Qednilu Sur Prim Ministru. L-Ewropa diġà tat lill-Ingilterra dan id-dritt li ma tidħol qatt fl-armata tal-Unjoni Ewropea. Saħalli għali bil-Brexit laqqas dak ma ċċettaw l-Ingliż, mhux dak l-argument, imma meta qabel ir-referendum tal-Brexit, mhux dik biss, kellhom ħafna iktar minn, imma waħda minnhom kienet illi jistu l-Ingilterra qatt ma tidħol fl-armata tal-Unjoni Ewropea u tibqa' 100% fl-Ewropa membru. Mela jekk irid Robert Abela jista' illum imur fil-Parlament u jagħmilha din id-dikjarazzjoni. Issa ma jridx għaliex ma jridx jagħmilha u għaliex ma jridx jirrispondi għal din mistoqsija, ovvja, għax ġa deċiż illi ikompli jikser il-Kostituzzjoni mingħajr mandat ta' xejn biex idaħħalna fl-Armata tal-Unjoni Ewropea. U mbagħad minnu tilu mistoqsija. Qednilu x'iżommok milli tiddikjara solennament illi Malta qatt ma taċċetta li tiġi imponuta l-lieva militari fuq iż-żgħażagħ Maltin minn xi entità barranija inkluż mill-Unjoni Ewropea. X'iżommok? U la risponda għaliha din u laqqas jirrisponda għax diġà għandu f'moħħu li jaċċetta li jekk ikun hemm ordni mill-Ewropa biex iż-żgħażagħ Maltin jinġabru bil-lieva jaċċetta. Għax tidher ċara din. Issa da kollu ma niftehmu, da kollu tradimenta kontra l-interessi tal-poplu Malti. 100%. Biex il-poplu Malti xaqbillu b'dawn l-affarijiet kollha. U m'għandu l-ebda dritt illi jimxi fuq din linja legalment, qiegħed illegali, qiegħed illeġitmu, qiegħed immorali il-Prim Ministru. Illegali qiegħed għax tikser il-Kostituzzjoni. Immorali għax bla mandat ta' xej, right, ġifiri dana affarijiet li mux sawe, ħafna mux sawe. Aħna kif għal seħbi Vince, aħna manna interess ta' xej personalment, imma il-kuxjenza għastħallina ma nitkellmux fuqhom daw l-affarijiet. Issa, inti da kollu li semmejt u li tista' tgħidu għamennu. Ġalek biex inti titbiet mill-Partit Laburista llum għax f'intervist oħra kontet li m'għadekx tħossok jisek il-Partit m'għadux soċjalist, m'għadux għares in-neutrala, u forsi anke inti Vinsek trid. Ara jiena il-Partit Laburista ħdimt ħafna fih ħajti kollha sewwa bħal sieħbi Vince hawnhekk. Fil-fatt għamilt 12 sena straight elett fil-eżekuttiv tal-partit. Servejt ukoll għal 4 snin taħt Notar Ġuża Abela fil-Bord tal-Viġilanza tal-partit u kontattif fil-Union meta l-Union u l-partit kienu moviment wieħed ħajti kollha jena fil-partit tajtam. Issa, illum però qed nikkritikah fuq 4 affarijiet. L-ewwel nett fuq il-modell ekonomiku. Għax il-modell ekonomiku jiena naqbel mal-Ministru tal-Finanzi Caruana li hemm bżonn jinbidel. Fuq il-governanza li hemm bżonn ħafna riformi għax mhux sewwa llum tant il-Partit Laburista u l-Gvern Laburista qed jieħu hemm ħażin li jitlef il-voti sewwa.
Fuq industrial relations, ta' ħafna xisir, liġijiet li jistu jagħtu daqsxejn iktar saħħa l-ħaddiema. Pero l-iktar minn kollox, jenna dat tlieta li semmejtlek, kieku kienu daw biss, kont nibqa nappoġġa l-partit u nivvotalu daw it-tlieta u nibqa niġġieled minn ġewwa. Imma fuq tan-neutralità tant hija kbira għax in-neutralità marbuta mad-demokrazija u ma' ħelsin ta' Malta. Meta Robert Abela qed jinnega n-neutralità qed ikissirha qed mhux jinjor għax jekk ngħid qed jinjora understatement qed jisfida għall-aħħar u qed imur fid-direzzjoni l-kontra. Meta qed jiġri hekk jiena di tant nara kbira li issa Malta mhux in-neutralità biss qed itellifna Robert Abela, qed itellifna l-ħelsien kollu għax malli pajjiż u poplu jiġi ikkmandat militarment. Xi tiġi kmandat iktar minn hekk. Qed tifhem, m'hemmx tista' tiġi kmandat iktar minn hekk militarment. All right. Meta qed jiġri hekk allura ħanajdlek xi ħaġa li hija qed nara irreversibbli. M'iniex lest l-affarijiet kif huma li jiena l-elezzjoni kif tiġi llum l-elezzjoni ma nivvota l ħadd, m'għandix fiduċja fin-nazzjon qatt ma kelli lanqas imma ma nivvotax żgur kif mixjin l-affarijiet. U inti Evans, forsi żżid xi ħaġa ma laqal. Efem fuq l-għalu naħseb li għamel konklużjoni u ma jistax jagħmilha aħjar milli jagħmilha. Ħabib tiegħi. Rigward li nappoġġja il-Partit Laburista, kif qal Semi, jien ukoll naħseb minn kont ġoġu f'ommi dejjem appoġġajna lill-Partit Laburista. Missieri li meta miet fis-sittinijiet ridu jitfluh fil-miżbla. Jiena nibda ngħidlek il-vendikazzjoni li laqlajt fuq il-ħidma tax-xogħol tiegħi. Ejwa, naħseb ma nispiċċaqek tettejda, ejda. Ma naħseb ma nispiċċaqek. Issa li nista' ngħid li il-Partit Laburista jekk ma jridx ikompli jitlef il-voti kif ġiġa tilef li tal-mistħija fi żmien sentejn titlef 20,000 vot isu bħal meta fin-98 tilef 13,000 imħabba l-kwistjoni li kien hemm bej Mintoff u l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien li għandu jara li l-inġustizzi li saru fi żmien l-amministrazzjoni nazzjonalista miegħi u ma nisbħali mhux jien biss ta' xina naħseb wieħed mill-inqas li Alla jitħan nagħmlu hekk għax hemm min qala ħafferm iktar minni. Għandu jsewwihom. Mhux li tieħu kumpens tagħhom, mhux li tieħu xi ħaġa mertu, imma almenu sewwilu l-inġustizzi li jagħmel. Issa jekk da jien lajt għanamlu hekk, lajt il-vendikazzjonijiet mill-ladu tiegħi. Jien meta kien waqt la vendikazzjoni, sħabi kien jgħidu l-Madonna oħra. Kon ngħidulhom imma x'tippretendu. Li bniedem li dejjem ħdimt kontra tiegħu jien li da se jaħdem favur tiegħi illum x'tippretendi ħajdlik ħajtik bukket fjuri mhux xi waħda bħal di jgħidlik. Alla kont ngħidulhom daw drajthom tibża xerħulhom ħajtuni. Għad jiġi żmien li forsi ma naqalahomx iktar. Le, jitla l-Partit Laburista u daw l-affarijiet ma jsewwihomx. Hemmhekk naħseb mhux jien biss, naħseb min hu mweġġa bħali. Ma jistax jgħid isma' iwa ħammur inkompli ntieħ il-vot biex il-ħabib tiegħi jkompli jsawwatni. Din l-istorja ta' Brutus hux l-istess. X'ħass jesra mhux il-daqqa ta' Brutus ħa it-tnejn l-oħra ma ħassomx. Dejk ħass, dik qed inħossu, alla jien kif nistammu u kif kont qabel tajli mala qabel kontiħu. Le, ma kontx nieħu, imma l-menu. Ma kontx nieħu dak. Kont qod bil-kwistjoni. Kont naħdem, nagħmel xogħli ta' xogħli. La kont neħdu l-mertu u laqqas l-arrit mertu u laqqas irrid imma min jagħmel il-vendikazzjonijiet fuq xogħli. Ara sallum meta jien wara dak iż-żmien kollu niġi mwarrab mill-partit tiegħi. Imwarrab mill-partit tiegħi. Għal kollox, imwarrab tgħidli mela xi trid, toħux le ma rrid xejn. Imma l-menu apprezza li inti għamil ta' da
U let tista' forsi tibqa' taħdem fiha, għażda anke għal dawk il-bibien għalqu, mhux hekk għal Sewa, imma la. għalkom insomma. Jien niftakar Intomx waħed. minn naqra paga li kelli kemm konna noħorġu flus biex konna nżommu l-kultura fil-partit. Fejna dik il-kultura fil-partit? Fejna? Għas nafu biha, għas nafu li kien parti, u għas jgħiduhom daw allura, meta semmihom l taf jgħidlek u x'int antik. Iwa l-moderna ħjar ġifieri milli konna. Issa din aħjar ġifieri. Fej qabel konna rraw mużazax. U kont tidħol il-belt titpaxxa tara l-Partit Laburista dejjem dawk il-bregati, dak il-pompongers, dak il-kultura li konna nagħmlu, dak li konna l-ġodda il-Mediterran, mhux ġesta, u l-dar x'ismu il-kunċerti li konna rraw mużazax. Fejn għamla? Taf xerta l-umum imsieħ l-żazax illum nitħassarhom. Li joħduhom meta jagħmlu xi meeting, li ftisma' bum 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 sin. U x'kien jgħid il-kelliem maqqas ikunu jafu. Dik li jkunu jafu. U mhux affarijiet tad-daħ, malkemm affarijiet tal-biki daw, għax illum iż-żgħażagħ jistgħu jitkellmu kif qed nitkellmu jiena u dar raġel. Għajdli. Da, mhux jaqbla. Meta daqbad, idħol fil-medja llum. U wara diskussjonijiet anke fuq Super One ta' u fuq in-net. Mek tisma' fuq in-net kollox ħażin. Jekk tidħol fuq Super One, kollox tajjeb. Però daw l-affarijiet ara ma semmihomx ta'. Jien niftakar darba kont mistieden fuq Super One. Kien istednu lil Carmen Ufsud Bonnici u kien ma jiflaħ u kien bat lili. U kellna diskussjoni fuq l-Ewropa. U kont magħna li kien mhux qed nisbalja, meta kien għalqulna l-programm. Għax konna jiena, inti minn li kont hemm ukoll. Kien għalqulna l-programm u meta sirt naf li kien għalqu il-Prim Ministru dak iż-żmien għax kien qed jisimgħu u ma falaħx jisma'na ngħidu l-verità. Kien għalqulna. U mhux hekk u tal kien għaddew lill-preżentatur ta' dak iż-żmien. Ma nsemmix ismu x'marx nagħmillu ħsara. X'm'għandux jasma' miskin. Mhux hekk. U tal-ġabarrek dak l-istess preżentatur kellu programm ieħor fuq televiżjoni ieħor, privat, u għeddewh biex aħna ma nkunux mistednin hemmhekk. Għadha tiġri tal-lum di. Le, ma da tippretendi minn bniedem li inti tajtu appoġġ ħajtek kollu u sagrifikajt familja għalih. Tippretendi għalla tista' jiena u kif kon noħroġ minn qabel noħroġ dak il-vot fidi ħansammarru lin-nazzjonalisti biex jitla da. Mhux hekk. Nista' tagħmilha di. Tajt li ġifieri inti tajt tiġi aġevolat? Le, ma rridx niġi aġevolat. Imma irrid li għalmenu li hu tiegħi li hu ta' dak. Mhux għax dak sempliċiment tela minn tal-pjetà għal ħamrun ngħidulu soldat tal-azzarda. Soldat tal-azzarda. Ma laħnax aħna allura. L-Statue of Liberty tal-Amerika allura kbar daqshekk aħna kulma. Għax dak fil-li kien tal-pjetà jgħid all out kontra l-gvern tal-Labor. Fil-li għax tella tal-pjetà għajanqu miegħu jgħidu soldat tal-azzar. U bħalu hemmija ta' għax kif tiftaħ Super One. Tajt possibli da. Kif daqskam kien jgħajjar il-mintu għafdaw u jmur jgħidu salbu. U s-set jiprezentaw beluf tal-iri fuq Super One. Għadan nista taċċettom. Tista tmur ittieħ il-vot da. Le, għandkom raġuni. Mela, emmorru għal-punti ħor, aħna meta tħanna fl-ju. Parti mill-weda li kienu, insomma, jew tista' sejħela propaganda li kienu jgħidu li jekk ħanitlu ħajżdidunna l-pagi ħanejxu ħafna ħjar, kważi ħanaħdmu inqas u jkun iktar flus, insomma u dal-affarijiet kollu. Li ġara għalmenu li qed jiġri s'issa, kellna anke aħna hawnhekk mistieden il-Dr. Frank Portelli għallinna li numru ta' tobba sew qed jitilqu mill-pajjiż u jien ukoll naf ħafna nies qed jitilqu mill-pajjiż. Fode taħsbu sħobija fl-ew sallum il-ġurnata. Kienet aħjar għal-poplu Maltin ġenerali kollu, jew le, xi ftit nies gawdew bla ebda dubju dik tiġri dejjem.
Imma l-maġġoranza tal-poplu. Jien l-sanajt sentenza Mela, waħda biss bint- ħanajt. bint- Sentenza waħda biss ħanajt fuq. Dajt kem trid imbagħad. Jien binti l-ewwel waħda li telqet minn Malta, minn dħulna fliju, u għadat qiegħda bot minn għal-twelida, qed tgħix ġol Olanda. Għaliex? Għax il-pagu l-kondizzjonijiet. Ħafna jemmi tagħna. U aħna ma ġejniex f'dak il-level li weduna. U maħniex hemmhekk. Ġieli ħankompli semmi. Ara, jena il-relazzjoni ta' Malta ma' Ewropa, apparti li bħala front, ovvjament dejjem kif għal Mintof suppost li kellna ċertu garanzija, Mintof ma talabx biss garanzija fuq il-neutralità, ma anki garanzija oħrajn, imma apparti dak il-garanziji li qal li Mintof għandna nitolbu, l-Ewropa illum għaddejja minn numru ta' kontradizzjonijiet illi qegħdin jarruha. U qed jarru l-Malta magħha, għax aħna qegħdin fihom dawn il-kontradizzjonijiet. U ma' kontradizzjonijiet kbar illi qegħdin jikbru u il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea laqqas biss lesti li jikkonsidrawhom. Allura iktar ma jikbru daw bil-fors ħajisplodu u kollox jindika li ħat implodi eventualment l-Ewropa. Għaliex? X'inhuma da kontradizzjonijiet? Waħda minnhom hija illi hemm relazzjoni minħabba l-modell ekonomiku neoliberali kif inhu imponut mill-Ewropa u dejolqot lilna wkoll, illi iktar ma tikber l-ekonomija, proporzjonalment magħha tikber l-inegwaljanza soċjali u l-faqar. Fil-fatt jekk tinnota ara kemm jagħmlu summits tal-Unjoni Ewropea. Qatt m'għamlu summit biex jgħidu kif se nneħħu l-faqar. Xi affarijiet żgħar jagħmlu jippruvaw, imma affarijiet żgħar negliġibbli. Jekk tara ġifieri il-mudell ekonomiku neoliberali, fil-fatt fir-realtà din aktar tul l-istorja kollha. Għax jekk hawn xi ħaġa fl-ekonomija li mhux moderna hija antika, hija da il-mudell neoliberali. Qabel kienu jgħidulu l-estafer. Issa llum bidlu ismu ma l-istess. Kien jismu Ċali u qalu jismu Johnny issa. Dak kull m'għamlu. Hekk eżatt. Qabel kien l-estafer, illum jgħidulu neoliberali. Issa da l-istorja ta' dal-modell ekonomiku dejjem l-istess kienet il-ftit igawdu ħafna u l-ħafna jieħdu l-qom tal-altri. Issa, di qed tidher ara l-istatistika tal-pajjiżi kollha fl-Ewropa, bl-Italja, kullimkien. Il-trend dejjem qiegħda illi l-ekonomija tikber, mhux ħafna ma tikber, u però il-livell tal-faqar u l-livell tal-inegwalenza soċjali jikber magħha xorta. Ġifieri di kontradizzjoni kbira qed narawha Malta. Aħna Malta sakemm konna għadna żgħar aħna il-kelma food bank ma kienx teżisti. Mhux hekk. Għax Jien niftakarhom ma. illum ġejna nigglorifikaw il-food banks. Ara daqsxejn, tafx qed ngħidu llum qed ngħidu l-aġru qiegħed tajjeb għax mhux il-loqom għax is-senjur qed ifarfarlu flok ftit loqom qed ifarfarlu ftit iktar. Hekk qed ngħidu meta qed nigglorifikaw il-food banks qed naċċettaw dil-kontradizzjoni fejn l-ekonomija tikber imma il-faqar jikber magħha. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar da l-ikel tal-food banks minn fejn jiġi. L-ikel tal-food banks jiġi minn għand dawk li tant għandhom xieklu li għandhom iż-żejjed. Jistgħu jarmu. Għal-kien ma kien il-gaxin. Gaxin modern, prosa. Għal-gaxin. Illum qed niftaħru bil-gaxin modern, nek fisser di. Ara dillu l-kontradizzjoni. It-tieni kontradizzjoni hija li toħroġ mill-Ewropa. Da kollu tuna bħala Malta illi f'dik li huma relazzjoni industrijali il-reunions ġew imrażnin ħafna fl-operat tagħhom. Id-dritt tal-istrajk huwa fundamentali fl-Ewropa, huwa mniżżel. Però mbagħad tant hemm restrizzjonijiet fuq kif tiġi applikat illi llum pereżempju, illum għandek restrizzjonijiet fejn pereżempju fit-trasport inti jekk jistrajka 50% biss jista' jistrajka. Għandek restrizzjonijiet li tagħti notice minn qabel u fotoħra bħal allura x'ġara id-drittijiet tal-unions naqsu imma mill-banda l-oħra d-drittijiet tal-employers żdiedu bix-xogħol prekarju. X'inhu x-xogħol prekarju?
Ix-xogħol prekarju, inti għandek post ta' xogħol fej għandu garanzija u l-employer għandu xogħol perpetwu, imma l-impjegat ma jimpjegax b'mod perpetwu, jimpjegax fuq Short term. short term. Dik tista' xogħol prekarju tan, mhux il-kundizzjoni ħażiena, dak jiġu riżultat ta' xogħol prekarju. Prekarju tfisser, b'attorri ta' pejża se jaqgħu ma jaqax. Dak tfisser Għandek prekarju. stabilta ta' xejla, tista' Għandek toħolhom, stabilità, ma ejja. tista' toħol Imma li jiġri huwa li kultant tingħata definizzjoni differenti u mhux innoċenti tkun din għaliex. Għaġġieli jgħidu sma pagi baxxi huma xogħol prekarju. Le, il-pagi baxxi huma riżultat ta' xogħol prekarju għaliex. Għax il-ħaddiem illi ma jkunx b'xogħol tal-fiss jibżek tal jidħol fil-union, jibżek tal jieħu industrial action għax malaj wara ftit jgħidlus ma m'għandix bżonnu jiena. Jibża jaqqat lil sħabu fil-union. Nista' nsaqsikom kif qed issemmu l-unions. Għax jiena li jinkwetani jien bħala ngħidu Malti, però dejja tiġi ġol Ewropa kollha. Il-unions saru wkoll kważi huma employers għax dawn l-lum qed jieħdu tenders tal-gvern. Jieħdu, Alla m'hemm xi jisu konflitt ta' interess. Qabel kienu ħaddiema biss l-interess tal-unions. L-lum m'għadhom xi jisu kważi anke ġieli tisma' jien naf li U inti temmen li l-Unjon sedin fl-interess tal-ħaddiema? le jien ma nemminix illum il-ġurnata u anke eżempju jien naf Il-ġeneral President ġew okkażjoni li nafu aħna. Per eżempju, bidel kollox xu. anke l-oħrajn tal-ġifieri issa. Kollha le mhux hekk mhux qed ngħidu. Imma l-ħażin li qed jagħmlu l-unions huwa illi jaċċettaw leġiżlazzjoni li qed iddajjifhom. Mis permettili, jien dina hemm l-aħjar soluzzjoni għaliha u ili ngħidha. L-ewwel net il-unions irdu jingħaqdu bejniethom biex jiġġieldu ġlied politiċi. Għaliex, għax hija kwistjoni huwa trade unionizmu politiku l-ewwel li hemm bżonn li l-unions flimkien jingħaqdu. U l-gvern tal-ġurnata jgħidu sma' irridu dil-bidla fil-liġi, dil-bidla fil-liġi, dil-bidla fil-liġi. Għax il-liġi li qed ngħid jiena bil-strutturi legali li qed jiddaħħlu, il-unions qed jiddajfu. Allora tridu ma tridx mhux se jkollhom ċertu riżultat li kien ikollhom qabel. Mela dit-tieni kontradizzjoni, issa mbagħad għandek il-kontradizzjoni l-oħra tal-militarizmu u l-paċi. L-Ewropa dit-tielet kontradizzjoni u li qed tolqotna bil-kbir. L-Ewropa ġiet imwaqfa fuq il-prinċipju tal-paċi. Għal-paċi, mhux hekk. L-Ewropa twaqfet wara t-tieni gwerra dinjija. Bil-ħsieb illi qalu isma' l-mexxej qalu dana kien qogħdu niġġieldu bejnietna. Dejjem ninkissru xulxin qegħdin, mhux aħjar ninaqdu biex ma noqgħodux niġġieldu. U għamlu għadi, imma l-biċċa l-oħra għamlu l-kontra. X'inhi l-biċċa l-oħra? Inti jekk trid il-paċi, mhux bejn il-pajjiżi tal-Ewropa biss trida. Mhux hekk. Trida bejn kulħadd, għax imbagħad jekk inti ħadd tidħol fil-gwerra bħala Ewropa. Xorta ħadet la fil-nies u Xorta ħadd tidħol fil-gwerra ikbar, taf tidħol fil-gwerra nukleari mbagħad. Qed tifhem. Allura din kontradizzjoni oħra li l-Svijaw daw il-mexxija preżenti tal-epoka preżenti fl-Unjoni Ewropea innegaw il-fundamentali waħed mill-eru proset tal-ħsieb tal-Unjoni Ewropea, tifhem, u dejna hija xi ħaġa ħażena immens, sew qed tolqotna ħafna. Xi ħaġa oħra wkoll kontradizzjoni oħra mbagħad hija iċ-ċentralizzat tal-poter. L-Ewropa mhijiex demokratika. Mhijiex demokratika xejn ġiġilala. L-uniku entità li eletta minn f'livell ta' Ewropa huwa l-Parlament tal-Unjoni Ewropea. Dak huwa elett direttament mill-poplu. Il-bqija m'hemmx istituzzjoni. Imma il-Parlament tal-Unjoni Ewropea mhux parlament ta' vera. Għaliex. L-ewwel da ma jistax jilleġisla. Żgur mala mhux hekk dik ftit meskja fuqha. Il-Parlament tal-Korea wkoll jilleġisla. Tal-Ewropa ma jilleġislax. Minuta. Barra mill-li ma jilleġislax, il-gvern qiegħed fuq il-Parlament tal-Ewropa, mhux taħtu. Tgħidli kif qiegħed fuq, għax il-gvern huwa l-Kummissjoni. Il-Kummissjoni hija magħmula mill-Prim Ministri tal-pajjiżi.
Imma kull Prim Ministru elett tal-pajjiżu, mhux għall-Ewropa kollha. Mhux hekk. Tifhem, pereżempju il-Chancellor tal-Ġermanja, l-għol ma ħajaħseb għal-Ġermanja. Għal-Ġermaniż, U l-President ta' Franza l-għol ma ħajaħseb għal-Franza, għax il-voti minn hemm qed iġibhom. Mhux hekk. Mela inti għandek il-Gvern, il-Kummissjoni, li tagħmel il-liġijiet u tiddeċidi hija. U mbagħad għandek il-Parlament figurehead ngħidlu jiena, mhux ma għandu saħħa, mhux m'għandux, imma limitata ħafna. Żgur m'għandux saħħa ta' Parlament normali. Ara u m'hemm l-ebda ħsieb terġa' illi għax dan il-Parlament ilu 10 ta' snin issa tal-Unjoni Ewropea u qatt ma ġabuh Parlament ta' vera. Ġifieri di kontradizzjoni oħra kbira. Jisom juru l-nies li ta' parsija mid-demokrazija ta' parsija għadu jġildu. Mhux vera, m'hemmx demokrazija. Hemm ċentraliżmu b'saħħtu ħafna, m'hemmx bilanċ bejn demokrazija u ċentraliżmu. Ħaniftehmu. Biex tmexxi entità ta' 500 miljun ruħ trid ċentru b'saħħtu. Imma gvern b'saħħtu, imma ċentru b'saħħtu tkun taħt il-Parlament, mhux fuqu. Biex ikun hemm bilanċ bejn demokrazija u ċentraliżmu. Issa di kontradizzjoni kbira ħafna li qed terriha l-Ewropa, għax qed jiġri issa. Fil-fatt jekk tara ir-riżultati tal-elezzjonijiet tal-Parlament tal-Unjoni Ewropea, fil-bidu n-nies bdew jivvotaw għax ħasbu li ħaġa l-qudiem. Malli bdew jaraw li dana m'għandux is-saħħa bdiet tonqos, imbagħad meta barra li naqset il-partiċipazzjoni li votaw, kien hemm l-Euroxettiċi, nħolqu l-Euroxettiċi dawk li huma kontra. Qed titmexxa l-Ewropa. U bdew, kif qed titmexxa, u bdew itellu fil-Parlament biex jiġġieldu kontra daċ-ċentraliżmu. Pereżempju jekk tieħu Orban, jekk dawn li qed jgħidulhom tal-lemin. Orban, neħdu l-Orban, neħdu Le Pen. Tal-lemin fuq ħafna affarijiet, fuq immigranti u fuq razzizmu u fuq oħra. Imma mbagħad biex jiddemokratizzaw l-Ewropa fuq ix-xelluk qegħdin, fuq ix-xelluk ta' Brussels. Daw li jridu ma jridux ċentraliżmu fl-Ewropa u jridu vera jħallu s-saħħa fidej il-parlamenti tan-nazzjonijiet. Dak mhux lemin, mhux vera, dak xelluk qegħdin, jew ma jgħidulhom lemin, hybrid illum qegħdin. Illum min rid vera jiddiskrivi il-pożizzjoni tal-partiti mainstream fl-Ewropa qed jgħidhom hybrid. Għandek dak li jseħħulhom soċjalisti, il-blokk l-ewlieni tas-soċjalisti huma xelluk u lemin. Għax ma xelluk fuq ċertu affarijiet. Huma lemin innaħa. Huma lemin fuq l-ekonomija pereżempju, mela min huwa favur l-estefer u xellugi. Dak lemin qegħdin mhux billi jgħidu huma soċjalisti, mhux hekk. Ġifieri issa l-istess, għandek dak ngħidulhom tal-lemin, imma għandhom biċċiet elementi. Minnhom verament ikunu. Pereżempju, qabel illum qed naqra llum da ma mmorrux il-bot. Meloni imnisbla tal-lemin. Żgur, mhux hekk lemin estrem, faxxista. Minuta. Qed naqra issa qabel ġejt għal din l-intervista. Qed targumenta illi il-banek ħadd intaxxhom. Għaliex, qalet, u għandha raġun naqbel magħha. Qalet sewwa, qalet mela meta fallow, issa sedni għajnihom bi flus il-poplu. Issa qed jaqalgħu ħafna flus, illa la m'għandhomx ħalsu t-taxxa biex mit-taxxa nirranġaw is-servizzi tas-saħħa fl-Italja. Fiha ħaġa. Mhux fiha ħażin. Di xellug, Żgur ma mhux hekk. Dak soċjaliżmu sarajdu. Salvini li hu tal-lemin huwa l-iktar bħat qed jimbotta biex isir il-proġett tal-pont ta' Messina. U qed jikkritikaw, imma u qed jgħid isma' di tgħid kemm ħatħoloq xogħol. Issekka u idea illi hija xellugija, hija li biex toħloq ix-xogħol tinvesti fl-infrastruttura. Il-whole theory jgħidula tal-xellugin ekonomisti, għax fid-depression l-Amerika meta kien hemm kollha bankarju dan kollu. Minn għalija Roosevelt kien, ma nafx minnu kien president, u l-ekonomista li rrid jikkonvinċih li
jinvesti, anki dejjem biex jinvesti fil-infrastruttura, għallu, meta saqsa x'għamlu biex naħolqu x-xogħol, għallu impjega n-nies iħaffru ħofra. U dak għallu x'jiġifieri. Għallu impjega n-nies tihom palga biex iħaffru l-ħofor. Għallu mbagħad impjega nies oħrajn biex imorru jimlew il-ħofor. Għallu toqgħodx tinkwieta, għallu da di vera, mhux qed nivventa, nsejt l-isem tal-ekonomista bħalissa. Fil-fatt baqgħet isseħħ whole theory. Għallimma mbagħad li ħajġri huwa li bil-flus li toħroġ inti anki bħala gvern anki jekk inti tkun istellift, daw ħajamlu kickstarting tal-ekonomija. U mbagħad immorru jixtru iktar man tal-ħanut u l-ekonomija tieħu kickstart biha din. Illum baqgħet magħrufa bħala the whole theory. Issa amplifika ovvjament l-ekonomista mhux qed jgħidu U mhux hekk, kienet juża żemm. investi fl-infrastruttura anke jekk hemm bżonn tiddejjen biex Ikun hawn ix-xogħol. tal-ekonomija. Issa, fiċ-ċirkostanzi li kienu dak Dak iż-żmien. iż-żmien. Issa, Salvini x'qed jgħid? Issa dan ngħidlu tal-lemin, qed jimxi fuq din it-teorija, qed jgħid isma' jekk irridu niġġieldu lill-mafja f'Isqallija, dal-pont jista' jgħinna għax flok iż-żgħażagħ immorru jsibu impjieg mal-mafja, ħanimpjegawhom. Fuq jew xi ħaġa. Issa fuq di biss, issa Salvini mbagħad fuq immigranti tal-lemin ħafna. Mhux hekk. Qed tifhem? 100%. Imma fuq din Hija miżura soċjali. tal-ekonomija hija soċjalment tagħmel ħafna sens u ekonomikament tagħmel sens ukoll qed fuq ix-xalluk. Ġifieri illum taħwida ta' kollox. mhux hybrids qegħdin. Illum dawn li qed jgħidu li huma tal-lemin u għandhom elementi ta' xalluk u viċi versa. Dik is-sitwazzjoni, qed tifhem. Alright, issa hemm testa tgħid ilha kważi 3 snin għaddejja l-gwerra ġewwa l-Ukrajna. Fil-fema tagħkom, il-Gvern Malti f'dil biċċa baqa' newtrali jew ġibet il-ħabel tal-Unjoni Ewropea prattikament li qed jgħidulu qed jagħmel. Il-Gvern Malti fuq il-kwestjoni tan-newtralità f'dal każ ma mexa assolutament xejn mal-Kostituzzjoni. Suppost bil-Kostituzzjoni tagħna il-Gvern ħa pożizzjoni biex iġib il-paċi u biex iġib il-paċi kif edna ma tixtieħu naħa. Jekk tara pereżempju t-Turkija imxiet fuq linja neutrali biex tipprova ġib il-paċi. Anki Orban tal-Ungerija fuq il-kwistjoni tal-Ukranja ipprova jkun neutrali kemm fetaħ biex ħadem biex jipprova jġib il-paċi u jalla jirnexxielu. Fil-fatt li hu tant kemm mhix demokratika approvat tagħmillu sanzjonijiet minn kollox. Minn kollox. U multi. Minn kollox. Wara minn kollox jivventawlu. Issa, però ħalli niġu daqsxejn. Il-kwistjoni tal-Ukranja jixirqilha 3 kundanni. L-ewwel kundanna hija l-instigazzjoni. It-tieni kundanna hija l-invażjoni u t-tielet kundanna hija l-eskalazzjoni. Ħanibda bl-instigazzjoni. Meta il-Soviet Union kienet se tinstalla l-missili nukleari f'Kuba, l-Amerika ddida u ġeddida u kollha raġun. Mhux hekk. Issa meta allura il-NATO titpoġġi tiddaħħal l-Ukranja fiha man-NATO. Diġà poġġiet missili fil-Polonja u bnadi oħra bħal dawn. Allora dana il-għala imma ngħidux li kien hemm instigazzjoni kbira. Instigazzjoni terġeja storika, ma ninsawx li l-Ewropa darbtej invadit ir-Russja u darbtej użat l-Ukranja bħala stepping stone. Fl-1812 Napoleon mexxa l-armati tal-Unjoni Ewropea biex invadow ir-Russja u wasal sa Moskow u mbagħad rebħulu. U fil-1941 il-Ġermanja mhux waħedha invadiet ir-Russja, l-armata Ġermaniża kienet l-spearhead. Il-flanks il-ġnub tal-spearhead kienu diversi armati oħrajn u Ewropej, tifhem, għax Hitler kellu ħafna support mhux il-Ġermanja. Mhux jekk ma kienx waħdu Volderi. U darbtej użaw issa ħanejlek it-tieni darba kienet War of Extermination.
fil-fatt qatlu Hitler l-iktar li qatel Sovjetiċi mhux Lut Mhux Lut Lut, qatel mhux 6 miljuni. Imma Sovjetiċi qatel fuq minn 25 miljun. U jekk tara illegal deed illi awtorizzat u ordnat lill-armata nazista biex tinvadi ir-Russja, għax ovvjament l-armata titlordni politika mingħand il-gvern. Il-gvern nazista l-ordni li ta' lill-armata kienet li biex jinvadu to exterminate il-ġnus slavi, ġveri Russi u oħrajn, biex joħdullhom l-artijiet tagħhom, joqtluhom minn due process, ġveri, joħdullhom artom biex il-Ġermanja tkabbar l-art tagħha, ġveri l-frontieri tagħha. Ġveri, da meta Putin jgħid li rid jagħmel denazification, mhux ħaġa li qed jivvinta, issa tinsix ukoll illi fl-Ukranja il-Nazizmu huwa parti aċċettat. X'tiġifieri? Bandera l-mexxej Nazista ta' żmien Hitler għandu l-monumenti fl-Ukranja. L-Azov Battalion li huwa battaljon huwa parti uffiċjali mill-armata tal-Ukranja. Però l-ikbar instigazzjoni x'kienet? Dak kienu waslu fi ftehim qabel Putin ma nvada, ftehim ta' Minsk jgħidulhom. Dal-ftehim kien sempliċi. Kien jgħid illi Donbass li hija parti fejn Russian speaking ikollha ċertu awtonomija. Kif qiegħda pereżempju Scotland fir-Renju Unit. Qed tifhem. U fermaħ, da fermatu Merkel, fermaħ Hollande, dal-ftehim u dana. Meta Zelensky tela fuq li ħajwettaq dal-ftehim. Trattat kien ta' mhux ftehim ġifieri sempliċi, meta trattat diplomatiku tisselem rabta politika kbira. U tela għallhom ivvutaw li ħallina n-implementaħda. Meta tela flok implementaħ għamel il-kontra. Beda iktar jattakka u jnaqqas id-drittijiet tad-Donbass. Ġifieri dik kienet l-ikbar instigazzjoni. Issa mbagħad biex taqgħod meta kien hemm medjazzjoni tat-Turkija u kienu waslu l-Amerika ma ċċettax. Ġifieri t-tlieta ħżiena, l-instigazzjoni, l-invażjoni u l-eskalazzjoni. L-uniku ħanejdlu hekk, mhux l-uniku, ma stati ieħor li mhux l-uniku, skuża ruħi, li l-iktar der li qed jimxi fuq neutralità u rrid il-paċi kien il-Vatikan ukoll. Il-Vatikan għamel statement sublimi li jifmu kulħadd għal di mhux gwerra bejn Little Red Riding Hood u l-Big Bad Wolf. It-tnej għandhom il-ħażin tagħhom. Għaxek tara t-tnej għandhom il-ħażin tagħhom. Issa jalla, issa dimmu xoħra. Għan nitkellmu fuq Trump. Jekk jirnexxielu Trump iwaqqaf il-gwerer. Deġa biżejjed. Issa menuta, jekk Trump jirnexxielu iwaqqaf il-gwerer, mhux se niddeskrivih li mhuwiex tal-lemin, imma fuq il-gwerer ikun għamel l-ikbar pass il-qudiem fuq human rights. Għaliex? Għax dal-gwerer l-ikbar vittmi huma tfal, kemm tal-Middle East. Mhux hekk kollhom kienu. Issa għaliex, għax it-tfal żgur m'għandhom tort ta' xejn. Zelensky Putin u dan jista' jkolli għandhom tort. Imma tfal xi tort għandhom. Jiġifieri x'kif nistgħu nitkellmu fuq human rights meta qed noqtlu tfal żgħar innoċenti. Jekk jirnexxielu Trump ikun xi ħaġa li ħaqqu proset. Affet għara ma ħaqqux post, ma bodi. Mhux hekk. Nżidlek fuq tal-neutralità. Era kemm vera n-neutralità ma jħadnuwiex. Mela gvern tieden il-Zelensky jitkellem fil-Parlament Malti meta liħor ma tkellimx. Mhux hekk. Mela ġa mhux neutrali. ġa mhux neutrali, waħda. Il-gvern liħor nazzjonalista ma jistax jgħajja l-gvern laburista li kiset neutralità għax kiseraw. Per eżempju, ftit jafu kiseraw fil-kas tal-Libja. Per eżempju, Per eżempju,
ma nafx hekk se niżvela, però ftit jafu illi Karmenu Mifsud Bonnici waħdu mingħajr ma qal il-ħadd fil-każ tal-Libja meta kien hemm il-ġlied ġo Bengazi u kien mar waħdu ġo l-Libja sogra ħajtu biex jipprova jagħmel il-paċi li aħna stess ħabu tax kemm għamilna li kwitajna ma qal il-ħadd u nsiru nafu li ġo l-Libja meta mar jipprova ma jsirx dak il-ġlied bejn il-Libjani bejnietom. Dik kienet neutralità veru. Mela mintihom inġib l-ajruplan jgħaddi minn fuqna biex imorru jibbombjaw il-Libja. Dik neutralità. Hekk iridu jgħaddu minn spazju oħra, għalmenu ma jċabsux li. Ma nġobsux il-pajis. Naqblu jew ma naqblux. Le, kodrin koħana Di ta' Karmenu xaħat kien jafa. Jemma għaj. Gloria, jek nistanzit fit ma l-għet jgħid seħbi. Karmenu appella biex ikun hemm medjazzjoni. Eżatt. U Gonzi assolutament marriċ jagħmel medjazzjoni, jappella l-medjazzjoni. U ovvjament Gonzi ħallihom jużaw l-ispazju tal-ajru, ġifieri. Attualment wettqu war crimes in-NATO hemmhekk ukoll. Però li tal-Libja jiktar kif naqbad ngħidlek jiena tal-boloħ għalejna l-Maltin għaliex. Xkanna ħafna xogħol hemmhekk ukoll. Ħadd ma telef mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea daqs kemm tlifna aħna l-poplu Malta ħadd ma telef permetti li ftit. Ħalli ngħidlek xi tlifna aħna miegħdin. Tlifna x-xogħol kif qed tgħid inti Malcolm. Sewwa. Tlifna l-investiment mill-Libja. Tlifna il-sigurtà għax il-borders tal-Libja mbagħad ġew bla kontroll, immigranti illegali u da kollu, ġewwa. Tlifna l-istabilità fil-Mediterran għax il-Mediterran sar instabbli u tlifna ruħna. Minn kollox dik waħda mill-ara, tlifna ruħna għax ħadna naħa biex tkisser pajjiż. Ħanfakkar hawnhekk. Obama li kien President tal-Istati Uniti u li għamel 8 snin President wara li kisser il-Libja għall-inqas kien raġel u qal l-ikbar żball li għamilt fl-administration tiegħi li kissirt il-Libja mingħajr ma rranġajna xejn. Għax suppost li kellhom idaħħlu d-demokrazija sarax gidba di. Ġewar. Le, mhux għax le permetti li ftit. Ftit ilu, ġimgħat ilu, saret laqa mill-Unjoni Ewropea u kien hemm il-Prim Ministru Malti fiha. Mal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Golf. Arab kollha tal-pajjiżi tal-Golf, il-Kuwait, United Arab Emirates, Dubai, insomma, Bahrain u sitta. Sitta dittaturi dawn. M'hemmx wieħed minnhom mhux dittatur. Saret laqa, però permettili. Fuq ekonomija u fuq oħra bħal da. Sewwa għamlu għadil laqa mhux aħna qed ngħidlhom ikunu dittaturi. Allura daw kif ma ninvaduhomx u ma nattakkawhomx. Jekk Gaddafi għax kien dittatur noqtluh u nkissru pajjiż fir-realtà kulħadd jaf li l-kwestjoni kienet iż-żejt. Gaddafi rid. Mhux Volta Hussein, Hussein mhux l-istess. L-istess Eżatt. L-istess Volta Hussein. Però di terġa' nkix għax Assange tal-Wikileaks kienu l-emails ta' Clinton li kienet il-Foreign Minister u medwa International Secretary xi ħaġa. Għalina ħna ngħidu Foreign Minister taħt Obama illi kjawla xi emails fejn kienet ċar illi ħabba żejt illi ħabba. Da tinduna waħdek, mela allura da dittaturi Arab kollha ma jimpurtax. Imma dak orrajt għax dak is-Saudi mela s-Saudi mhux dittatorjat Islamo-faxxista, imma s-Saudi jistupplixxi ż-żejt l-Amerika, kemm trid jistupplixxiha żejt. Allura dak dittatur tajjeb. Sakemm ikollhom bżonn. Biex ma nsemmilekx il-afwerki tal-Eritrea.
Wieħed mill-ar dittaturi tad-dinja huwa Afwerki tal-Eritrea. Mit-taxxi li nħallsu jien u inti mal-kolma. Robert Abela jissussidjah dad-direttur, dad-dittatur, teddi kif. Dan ftehim, donet l-Eritrea hija dittatorjat, ilu xi 20 sena dan, qatt m'għamel elezzjoni. Ikkundannat minn kulħadd mill-Amnesty International minn kollu. In-nies jaħerbu mill-Eritrea kemm jkollhom ċans akkużat b'extra judicial killings jgħidulhom ġifieri jekk hemm bżemm jopponi jaħjibatlu min joqtlu affarijiet oħra L-forma ta' dittatorja. L-Unjoni Ewropea tibatlu mijiet ta' miljuni ta' euros regolari, ġifieri jkun hemm ftehim kull 5 snin tibatlu mijiet ta' miljuni. Issa da ftehim qiegħed inkluż anke Malta toħroġ sema għax il-gvern irid il-gvern Malti. Issa da xi tfisser di. Di tfisser li dan dittatur tajjeb għall-Unjoni Ewropea Alla jbierek. Imma ħanejlek kien għal Għal tajjeb. xi xi X'nieħdu minn ħanek x'jieħdu. Cheap labor. Għaliex l-Eritrej il-ħin kollu jaħerbu. Inti taf mbagħad maħrub. Mhux hekk jaċċetta kollox. Kollox kollu jaċċetta. Fil-fatt ħanejdlek oħra. Il-refuġjati Eritrej għandhom l-organizzazzjoni tagħhom qed jieħdu l-Unjoni Ewropea l-qorti fuq hekk. Għax qiegħda tgħin lid-dittatorjat li qed jikkaġunalhom li jkunu refuġjati. Ara daqsxejn ġifieri x-Unjoni Ewropea qegħdin fiha. Mela, ħammorru lejn l-aħħar tal-programm. Mela, taqblu li pajjiżna, naħseb naf x'inhi r-risposta, ma tajb li tgħiduha ukoll in-nies, li xi darba aħna nidħlu fin-NATO. Għax hawn min qed jippuxja biex nidħlu fin-NATO, ma nistgħux nibqgħu waħedna u minn kollox insomma. Ħanibdew hekk ara, mela. Aħna kif ġajt jiena, il-gvern daħħalna mit-tieqa. Ma daħħalniex uffiċjalment fin-NATO ma daħħalniex mill-bib daħħalna fit-tieqa, però ħaniġu għall-mistoqsija jekk għandniex nidħlu uffiċjalment. L-ewwel nett, l-argumenti kollha li semmejna tal-neutralità għandha dak il-vantaġġi kollha ħajintilfu jekk nidħlu fin-NATO, di number one. It-tieni, il-Hague Convention li hija accredited u aċċettata mid-dinja kollha fuq in-neutralità, l-ewwel artiklu tagħha huwa l-ewwel artiklu ta' Hague Convention li tiggarantixxi s-sigurtà tal-pajjiżi neutrali. Ġifieri pajjiż neutrali, it-territorju tiegħu huwa unviolable skont il-Hague Convention. Mela inti għandek legalment għax jista' jkollok difiża iktar minn din. Ġifieri din l-ewwel waħda biex ngħidu. Issa mbagħad ħaniftehmu. Hemm l-aspett morali wkoll. Il-NATO hija, il-pajjiż tan-NATO huma l-iktar pajjiżi li wettqu terrorizmu statali fl-istorja tagħhom. L-ewwel nett in-NATO nwaqfa mill-faxxisti wkoll. U minn dejjem kellha l-faxxisti, militarment faxxisti magħha. Wieħed mill-founding fathers tan-NATO kien Salazar, id-dittatur faxxista u qattil tad-demokratiċi fil-Portugal. U għamel 10 ta' snin fin-NATO sakemm tneħħam. Il-Portugal għaddu sal-lum fin-NATO, ġifieri il-Portugal faxxista kien wieħed mill-founding fathers tan-NATO. Meta kien hemm dittatorjat faxxista tal-ġunta militari fil-Greċja minn 1967 sa 1974, allura għandek 7 snin inti, dak kien parti minn NATO. U da qatlu mhux l-demokratiċi u qatlu l-trade unionisti u qatlu l-żgħażagħ tal-università u da kollu. Kienu parti minn NATO. Illum li qed jgħidu jdaħħlu l-Ukranja fin-NATO, kif qedlek, Stepan Bandera għandu l-monumenti fl-Ukranja, Zelensky jagħti standing ovation fil-Parlament tal-Kanada tal-Gestapo, ġifieri di l-ewwel waħda, issa mbagħad jekk tara l-istorja tan-NATO għandu 75 sena daqsi. Flimkien twilidna. Issa, mela, f'dal 75 sena l-ebda pajjiż tan-NATO ma ġie attakkat.
Imma jekk tara kemm pajjiżi tan-NATO attakkaw pajjiżi żgħar u nvadowhom, tinsa kemm hemm. L-iktar li wettqu wars of aggression. L-Amerika speċjalment bħala l-iktar NATO, l-iktar li wettqet war crimes għal ħasib da semmi ġifieri. Hemm l-aspett morali wkoll fihom dawn. Issa ħanajdlek oħra il-periklu kbir għalina u biċċa tal-ġen li nidħlu fin-NATO. Anki li qegħdin nitħanna mittieqa flok mill-ġa biċċa tal-ġen. Waħda mill-gwerer li hawn fid-dinja hija l-gwerra bej in-NATO u t-terrorizmu Iżlamiku. Di gwerra m'għandix bidu jew tmiem għax it-terroristi Iżlamiċi m'għandhomx territorju. Mhux jekk jista' jkunu kollhom. Guerrilla warfare sewwa. Imma żomm daqsxejn it-terrorista Iżlamiku b'sikkina jagħmel attakk. U jekk mhux bil-ġakketta u jesplodu x'naf jien, ġifieri xi ngħidlek jien. Issa, mela dil-gwerra malli aħna tħanna fin-NATO mittieqa, diġà qegħdin parti minna dil-gwerra. Minn ftit tax-xhur law ġa saru tliet attakki terroristi fl-Ewropa, wieħed Sweden, wieħed il-Ġermanja, wieħed Denmark jekk nisser żball. Minħabba dak li qed jiġri f'Gaza u l-Libanu. Let's go. U daħħa jiżdiedu żgur daw l-attakki terroristiċi. Issa aħna xaqbli da li nidħlu fiha dil-gwerra. Ġifieri malli Malta kuk kellha tidħol fin-NATO, uffiċjalment ħadkun daħla f'dil-gwerra wkoll. Da ġen. Ġen da jkun. Mela, enti Vince, x'taħseb fuq n-NATO? X'iżżid xi ħaġa wala Fimna naħseb iktar mill-semmi ċar kristall ma nistax ngħid, ifhimni. Però sentenza waħda ngħid jien. Kif qal semmi, in-NATO għandha rekord tal-li attakkat. Għalfejn għandna nattakkaw aħna. Aħna ma neqx irridu nattakkaw biex tidna nattakkaw. Bl-armata żgħira li għandna. mhux possibbli. Biex x'interessa għandna li nattakkaw, aħna rridu ngħixu fil-paċi. Mela allura, jekk in-NATO hija dik is-sezzjoni li tattakka, li m'għandniex inkun magħha. Jekk ikun hemm sezzjoni li tmur u tirrenja l-paċi, pereżempju għandna ħafna Maltin li jmorru volontarjament jgħinu il-minu fqir u minu fil-paċi qatt ma nikkritikawhom. Mhux hekk. Veru, għandna ħafna volontarjat. Ħadd ma jikkritihom, għaliex għandna li kritikaw sewwa jagħmlu, jekk nista' nkien, alla volja ftit saħħa li fadalli, nista' ngħin. Imma li munni naqat man NATO biex imbagħad imuru tfal ta' tfal tiegħi jmorru jattakkaw. Le, għaliex għandna immorru fiha di. Ħanżit waħda għax kont se ninsiha. Ftit ġematilu. Skużi, u jekk il-gvern, Sorry. jekk il-gvern jagħmel kif qal daħal mit-tiegħu, jassisti li din għandna naħtlu fit-taj, jien ħanarkal ġanku all out. Għaliex, għax daħħa joqros li t-tfal ta' tfal tiegħi. Mhux li s-sallum. Apparti, issa ħajju mejjet, issa xorta jiena ħajta qattajta li kelli nagħmel għamiltu, li kelli rabbi l-familja rabbejta. Ġifieri m'għandix. Mhux għalija qed nagħmel għal tfal tiegħek li għadkom żgħar. Mhux għalina billi semmi batna l-gwerra. Nintafgħu taħt xi ħajt hemm xi se jagħmel. Mhux jagħmlilna xejn. Għana la rridu, laqas irridu affarijiet. Imma aħsbu fit-tfal ta' tfal. U għal-wek li nixtieq nagħmel appell jiena. Għaw nixtieq nagħmel appell. U ħanabbuża naqra mill-programm tiegħek. Illi aħna weħedna jiena u semmi ma nistgħu nagħmlu xejn. Wieħed waħdu ma jista' jagħmel xejn. Is-saħħa fil-kotra. Jekk in-nies ħajjibqgħu jaċċettaw daw l-affarijiet. Kulħadd romblu ħajgħaddi minn fuqhom. Meta l-Maltin kienu reqdin, dejjem għaddew romblu minn fuqhom. Meta qamu, ħadu l-ħaqhom. Naqblu jew ma naqblu. Mela allura aħna jiena u semmet nippruvaw nagħmlu naqra saħħa li fadlilna. Għax kultant meta nimxu rridu żommu ma' xulxin. Imma
Irridu qed nagħmlu ħelitna biex nippruvaw nqajmu il-ta' warajna. Ħalli kif nispiċċaw aħna jibqgħu jiġġieldu huma li konna il-paċi f'dal-pajjiż. Mela, għamilna ġiġa żewġ meetings pubbliċi. L-aħħar wieħed li għamilna mhux qed niżbalja f'Ottubru, fl-20, insomma. Għamilni u se nagħmlu ieħor fit-13 ta' Diċembru. Il-belt. Il-belt, se nagħmluh Kastilja. Xejn speċjali. Dat diskors li qed ngħidu hawn fuq in-newtralità ħanibqgħu insostnuh. U qabel ma naraw illi il-paċi tirrenja f'dal-pajjiż, maħniex ħanieqfu. Jistgħu jagħmlu jistgħu jitfawna l-ħabs jagħmlu li jridu. Għax għalina jitfawna l-ħabs u nur ħajamlunna. Għax il-kriminalità tagħna mhix edem, m'hemmx kriminalità li tiġġiela tal-paċi. Mhux hekk. Mhux hekk għandi Kristu għal-paċi ġielet. San Ġwan il-Battista għal-paċi ġielet u qatawlu rasu. Fimt? Iġveri, nappella l-daw in-nies li se jaraw fuq li se jarawna hawnhekk. Illi jagħtu appoġġ lill-front. Jagħtu appoġġ mhux billi joħorġu il-baral tal-liri, ma xed nitolbu l-ebda xi kumpens biex nagħmluhom, li jiġu ħalli juru d-disappunt tagħhom. Illi daw l-affarijiet ma rriduhomx, irridu ngħixu fil-paċi. Nixtieq li meta jkollna daw l-attivitajiet jiġu n-nies. U żgħażagħ speċjalment għax Iż-żgħażagħ nħeġġiġhom biex jagħmlu kuntatt magħna, u hekk hemm bżonn anke nagħmlu bħala diskussjoni magħhom għaliex le. Pereżempju aħna mhix ixtellimna. Inaw dat tnej konna żgħar tal-istess età. It-tnej konna żgħar għax konna nisimgħu iltaqa' binna, għax rajna bajnejna. Għax rajna l-faqar, missejna l-faqar, missejna l-baħ, missejna l-qamel, missejna l-ġuħ. Eżatt. Missejnijom. Aħna ma kienniex mobile star biex nilabu, biex konna nilabu aħna. Konna mmorru l-posta. Naqbdu il-brown paper li jarmu. Namluhom ma' xulxin, u mbagħad kien hemm wieħed Alla glorja tal-ġenna ngħidulu l-tufa, etina l-ispak biex norbtu l-ballun. U dal-ballun konna nibżaw għalih, nilabu fuq il-fosos. Taf kemm konna nibżaw għalih? Iservina ma nafx kemm ballun tal-karti biex nilabu. Imma konna nisimgħu, naraw il-dak miskin jittallab, il-dak fqir, il-dak m'għandux jiekol. Jien niftakar kien jiġu n-nisa bit-tfal żgħar ħabtu l-bibien tinni xi ħaġa tal-preserv. Għaliex għalkien, kienet għadha kemm għaddiet il-gwerra, kullimkien imwaqqa, hekk irridu niġu kullimkien imwaqqa. Biex narġgħu. Mur ara daw iż-żgħażagħ, mur konvinċihom daw iż-żgħażagħ, li tgħidulhom iż-żgħażagħ li qed jagħmlu dad-dejn kollu mindu jkunu żgħar sakemm jaqbżu l-pensjoni, jagħmlu dak id-djun kollha, jaħdmu lejl u nar ġiel iż-żewġ ġobbijiet biex ifentu il-loans li jkollhom. Mbagħad għax jiġġieldu dal-post ma dal-post aħna neħdu sem u jiġu jwaqqawlhom darhom. Dew iridu żgħażagħ. Le, mhux hekk. Dawk iridu żgħażagħ. Rridu jirrealizzaw li xi ħaġa tista' tiġi. Xi ħaġa qed nixxedni Għandi mexjien lem. aħna qed nitolbuhom xi ħaġa għalina l-żgħażagħ. Qed nitolbuhom għalihom biex ma jerġux f'din l-istat. Fil-fatt ġifieri qed nagħmlu appellu wkoll hawnhekk li fit-13 ta' Diċembru jum ir-Repubblika Eżatt. ħanamlu meeting fejn il-monument ta' Minto f'Kastilja u minn jaqbel magħna nitolbuh li jattendi wkoll kemm jista' jkun. Il-tema dejjem hija vistu għan-neutralità qed insejħu, għax aħna qed nargumentaw il-Gvern tal-Robert Sabela erida n-neutralità, magħha ered allura il-ħelsin ta' Malta u d-demokrazija vera, u aħna qed ngħidu li l-poplu Malti jixraqlu li jkollu neutralità ta' vera u jkollu l-ħelsin ta' vera, ġifieri, tifhem. U ħanamluha ġifieri li jmiss dat tielet meeting ħajkun fil-jum ir-Repubblika fit-13 ta' Diċembru mal-monument ta' Minto f'Kastilja. Ħalli nkunu ġusti, għax sewwa li tkun ġust ukoll. Għax sieħ qal għax Robert Sabela.
il-neutralità ila li tkislet. Mhux issa ta' Mux jek, Bħalissa għal-issa timexxiju, ġifieri il-neutralità ila li tkisset mindu kellem bil-ħsieb li jaħtu fl-Unjoni Ewropea. Konna nafu l-neutralità ħadd inkiser. U ngħidlek għall-aħħar sadu ħaj minn tof. Għax naħseb rivoluzzjoni kun hawn Malta. imma tkissir tan-neutralità ċellera ħafna. Ej, issa accelerat. Però daħluna fin-NATO mit-tieqa. imma jien biex inkun fair, in-neutralità mhux issa ovvjament. dit titnaqqar ftit state u issa eskalat li issa mixej. Li issa mixej, dik li ġiet issa. Għallajdlek kemm huwa, kemm hija vera il-Helsin spiċċa. Eżempju wieħed sanati. Għax dik id-diskussajta ma' bniedem fil-Parlament. Għalli aħna għadna ħilsa, għatlu mhux veru għadek ħieles. Għalli le, għalli inti għax dur tettajtek, għatlu ma nistandur qatt. Għatlu ma nistandur qatt. Għatlu ħanejdlek kemm inti xieles inti. Intkom tfasslu l-budget, naqbelu? Mux jek. Il-gvern nifassal il-budget. Sewa. Dal-kas ġara fi żmien meta kien hemm gonzipijiet. Mala, mux jek. Għamel budget u l-Unjoni Ewropea kienet naqsitlu minn għalija xi 40 miljun. Għazlu ma tistax. Għaltu ma tistax. Mela, inti fassal budget. U biex jgħaddi dal-budget, irid jgħaddi investjat mill-Unjoni Ewropea. Mela inti ħieles dan isek isnien għandi d-dar tiegħi, il-bini tiegħi, Sawa, irrid immur għand il-ġar ta' ma' ġembi, ngħidlu għax il-kamra tas-sodda ħanisbuħa roża, jgħidli ma tistax. Mux jek. U għak jgħidlek ma tistax. Arminek is-sitwazzjoni. Arminek is-sitwazzjoni, tam. Il-Ġermanja ftitilu ħarġa statement. Għalet jiena, peress li jiena l-iktar pajjiż b'saħħti fl-Unjoni Ewropea, se naqbad dak li fermajt fit-Trattat ta' Schengen. Nitfu fid-dasbin u ħadd ma jistalija, u għamnita. Mux jek, u għana nibqaw. Għamlet meta qalet. Mala, ekk Għamlet. Ara ħna li kanna namlu aħna dik, ċeċ għamlu. Min jaf multi u minn kollu, probabilment. La dik tajda l-autorità? Mala, nirringrazzjakom ħafna tal-li kontu fil-programm magħna. Grazzi lilek. Diskutajna ovvjament suġġett interessanti u forsi l-qoddim ukoll nerġgħu nintaqgħu. Nirringrazzjawk tal-istedina. U meta jkollha maffajt bħal daw. Nerġgħu ngħidulkom. Paċert li niġu. Nirringrazzjaw l-spettaturi li kienu magħna llejlu ħeġġukom ukoll biex tarawna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.